29 ta' Marzu, San Leonardo Murialdo, saċerdot, għex bejn is-snin 1828 u 1900. Il-messaġġ tal-ħajja u tal-ħidma ta' dan il-qaddis hu mill-aktar attwali u għadda ħajtu jiddefendi l-fqir u l-batut u dan għamlu billi ħa għalih il-kawża tal-ħaddiema li għalihom ħaraq bħal sagrifiċċju lil ħallieq l-enerġija kollha tiegħu. Il-ħidma tal-qaddis Murialdo fl-appostolat soċjali bit-tħejjija ta' żgħażagħ għad-dinja tax-xogħol, bil-kura tal-orfni u tal-abbandunati u bl-interess enormi li wera f'kull aspett tal-ħajja tal-ħaddiema aktar tidher fid-dawl veru tagħha meta wieħed iqis li Leonardo twieled f'familja sinjura u ta' demm aristokratiku. Kien it-tielet fost 9 wlied ta' bankier għani minn Torin. Ta' 18-il sena wara li kien diġà beda jistudja għal enġinier, beda il-kors għal qassis. Kien ta' intelligenza mhux komuni. Ordna ftit qabel għala 23 sena. Dun Juan Bosco talbu jieħu ħsieb l-oratorju ta' San Luigi għat-tfal diffiċli ġejjin mis-slums ta' Turin. Fl-1866, meta kellu 38 sena, ġie inkarigat jieħu ħsieb il-kulleġġ ta' Arti Ganelli li fih kienu jitħarġu apprendisti żgħażagħ għall-azzjendi li bdew jimbdu. Aċċetta provviżjonalment u dam f'din il-kariga għal 34 sena. Bata, ħadem u ttallab il-karità biex isostni il-kulleġġ u żgħażagħ tiegħu, fiduċja kbira fil-providenza u bil-motto fare e tacere, għamel, aħdem, iskot, dejjem quddiem għajnejh. U waqqaf il-kongregazzjoni ta' San Giuseppe, Patrijiet Giuseppini, li għadhom sal-lum jieħdu ħsieb il-formazzjoni professjonali u reliġjuża ta' tfal. Il-Kong li bdiet f'Torin xterdet mal-Italja kollha u aktar tard fl-Amerika u nħawi oħra tad-dinja. San Leonardo Murialdo intebaħ li kien wasal iż-żmien li l-Kattoliċi b'sens għoli ta' dover u bidritt bħala ċittadini jagħtu semhom fit-tmexxija tal-pajjiż u fil-ħajja politika tiegħu. Kien devot kbir tal-Ewkaristija, tal-Madonna u ta' San Giuseppe. Miet jaħdem sal-aħħar nhar it-30 ta' Marzu tas-sena 1900 fl-età ta' 71 sena u nofs. Pawlu VI iddikjarah qaddis fit-3 ta' Mejju tal-1968. Fuq qabru hemm minquxin żewġ sentenzi li kienu il-programm ta' ħajtu. Naħdmu u nożżu s-silenzju. Min jumilja ruħu ikun imolli. San Leonardo Murialdo kien jgħin b'kull mod li jista' lil min hu batut. Hekk pereżempju ħaddrawwa li kull filgħaxija idur il-belt jiġbor il-ħaddiema taċ-ċmieni, idaħħalhom f'daru u jsaħħanhom madbar spiritiera ddaħħan. Ħutu bniet ittieħdu mill-imħabba ta' ħuhom saċerdot u bdew jagħtuh daqqatit f'din l-opra u bdew jaħsru l-ħwejjeġ kollha nugrufun ta' dawk l-imsejkna. Dan jurina kemm għandna bżonn insaħħu l-kelma mitkellma bix-xhieda. Il-kliem anqal imma l-eżempju jkaxkar. Li kieku San Leonardo Murialdo għallem lil ħaddieħor x'għandu jagħmel biss, kien jolqot lill-intellett imma x-xhieda tmiss il-qalb. Ix-xhieda għandha qawwa id-dettatika tremenda. Kien għalhekk li ma' ħafna qaddisin kienu jingħaqdu ħafna nies biex jgħinu fil-missjoni li l-qaddis jew qaddisa tkun bdiet. Min ikollu l-gazz jibda u min jitħajjar u jażel li jkompli. U int, f'liema minn dawn il-gruppi qiegħed jew qiegħda?
Fi Ġwanni kapitlu 21 versi minn 15 sa 17 insibu dan li ġej. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil Xmum Pietru: "Xmum bin Ġwanni tħobbni int aktar minn dawn?" Iva mulej wieġbu: "Int taf li nħobbok." Qallu: "Ira l-ħrief tiegħi." Staqsieha t-tieni darba: "Xmum bin Ġwanni tħobbni int?" Iva mulej wieġbu: "Int taf li nħobbok." Qallu: "Ira n-naċ tiegħi." Għat-tielet darba staqsih: "Xmum bin Ġwanni tħobbni?" Pietru ħassaf sa ta' qalba staqsieha t-tielet darba: "Tħobbni?" U qallu: "Mulej, int taf kollox, int taf li nħobbok." Qallu Ġesu: "Ira n-naċ tiegħi." Tħobbni int? Il-kelmiet ta' Ġesu lil Pietru jgħoddu għal kull wieħed u waħda minna. Id-domanda ta' Ġesu tfakkarna fid-djufija tagħna u fil-ħniena tiegħu. Tfakkarni li t-tuqol ta' kull ministeru pastorali huwa l-imħabba lejn Ġesu, ir-raj it-tajjeb li ħabbna qabel ħabbejnih aħna, kif ukoll l-imħabba lejn kull membru tal-merħla tiegħu. Iva mulej, inti taf li nħobbok? Inti tafni. Inti taf tnubieti u l-waqat tiegħi. Int taf lill-qalbi, lir-ruħi. Int taf il-ġewwieni tiegħi. Int taf li mingħajrek ma jien xejn u ma nista' nagħmel xejn. Inti taf. U għaliex taf u minkejja dak li taf, inti tafdani u qiegħed tafdali il-merħla għażiża tiegħek. Il-merħla li inti fdejt bid-demm għażiż tiegħek. Ira l-ħrief u n-naċ tiegħi. Li tira tfisser li tieħu ħsieb, li tindokra, li titma', li tmantni, li twennes, li tiggwida. Dan kollu rridu nagħmluh bil-kelma li tqanqal u fuq kollox bl-eżempju li jkaxkar. Dan kollu rridu nagħmluh bl-imħabba u bl-ispirtu ta' ħlewwa ma' kull membru tal-merħla u meta meħtieġ bil-bastun quddiem il-lupu. Mulej, jiena naf, imma nitolbok tfakkarni dejjem li l-ħrief u n-naċ mhumiex tiegħi iżda huma tiegħek. Inti qiegħed tafdaħħomli u jien irrid nagħti kont tagħhom lilek. Kun miegħi dejjem biex fija jaraw lilek, biex ma nkunx għalihom ta' tfixkil, iżda nkun għalihom ta' għajnuna, ta' kenn, ta' wens u ta' ġieħ. U inti qed tieħu ħsieb li tkun ta' dawl u gwida għal ħaddieħor permezz ta' kliemek u l-aktar permezz tal-eżempju ta' ħajtek? Jekk tgħid li tħobb lil Ġesu, qed tieħu ħsieb bl-istess imħabba u kura li wera magħna hu bħala r-raj it-tajjeb lil dawk il-persuni li huwa tak f'ħajtek? Min jaf jekk ir-raj it-tajjeb u xi sejjaħlek biex toħodlu ħsieb ukoll ta' naċ oħra li għandu fil-merħla kbira tiegħu b'imħabba għalih, kif sejjaħ lil San Leonardo Murialdo. Itlob. Talba. Omulej raj divin li tfalu l-żgħażagħ tajthom lil San Leonardo Murialdo bħala r-raj għaqli u gwida tajba tagħhom. Kompli sejjaħ aktar żgħażagħ ġenerużi minn fost il-merħla tiegħek biex imqamqlin mill-eżempji tal-ħajjiet tal-qaddissin tiegħek jażlu li għall-imħabba tiegħek jgħixu ħajja ta' servizz lill-merħla tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.